Mela, Għanna l-kolet, għax din importanti. Mela, kolet, fejn? Mela, kolet, mela għennet nirringrazzjaw koll l-appoġġ ta' xoll li qed tagħmlu. Kolet, mela, għanna li dil-mara, qiegħda d-dar, bħalissa, u qiegħda tiġi msawta. X'tagħmel di, x'tagħmel? Naħseb importanti li tfittax lajnuna. Kif se tagħmel imma Tista' intom? tfittex lajnuna billi iċċempel il-179, support line 179, aħna għandna s-servizz miftuħ 24/7. 24 siegħa sewwa? 24 siegħa kuljum dejjem hemm xi ħadd li jista' jirrispondi. U ħajjiddiriġuha għas-servizzi li jeżistu. Jekk wieħed jista' iċempel matul il-ħin tal-ġurnata tal-uffiċċju, jista' jċempel l-appoġġ ukoll jew jiġi l-appoġġ u għandna servizz ta' social workers li jagħtu lajnuna wkoll. Ġifieri jekk hawn mara jew raġel għax anke rġiel hawn. Servizz tagħna miftuħ għal kulħadd. U x'vera jiġu rġiel ukoll Iva. naħseb. Okej, jekk hawn mara bħalissa li qed tiġi msawta, tista' tiġi filgħodu għandkom u intom bil-mod il-mod tagħmlu pjan kif fimt biex din titlaq u naraw se nagħmlu biex din ħaġa tieqaf. Ovvjament, skont il-persuna xixtieq fl-aħħar mill-aħħar. Mhux hekk. Però il-pjan tagħna mal-persuni huwa dejjem naħna nitkellmu ħafna fuq safety planning. Safety planning tfisser li inti tgħin lil dik il-persuna il-vittma biex taraf x'għandha bżonn tagħmel biex hi dejjem tkun iktar safe. Ara fimtix sewdi, sekk murant il-pulizija. Iva. Huwa vera li l-pulizija llum importanti din, obbligati li jċemplulkom lilkom. Iva, jekk mara l-lum il-ġurnata jew kull vittma, rajt, ġifieri kemm mara jew kemm raġel immur lassa biex jagħmel rapport, minħabba li aħna bħala pajjiż irratifikajna l-Istanbul Convention tal-Kunsill tal-Ewropa, għandna sistema l-lum il-ġurnata li titlob li l-pulizija jċemplu l-appoġġ u aħna għandna tim ta' professjonisti li ngħidulhom ir-risk assessors li joħorġu biex jagħmlu dan ir-risk assessment mal-vittma. Mela għan ifhemmu l-man-nies, meta tmorru għand il-pulizija u tgħidulhom illi qed tkun imsawta, forsi qabel ngħidukom imur id-darħi għandek il-familja, għandek it-tfal kompli jaqla hemmhekk. Illum ma jistgħux jagħmlu hekk, illum bil-fors idu jċemplu lill-appoġġ u jgħidulhom jinformawhom jaraw li ma riskju qiegħed fiha, jekk hemm bżonn jitilqu minn dak il-ħin, jiġu miegħek il-pulizija d-dar, eċetera, eċetera, insomma aspetti oħra. Proset ta' dan is-servizz, irridu ngħidu wkoll illi l-awtorità dan huwa 24 hours u l-awtorità ta' djar ukoll fitxu daqsxejn fuqha din imma l-awtorità ta' djar ukoll qed toffri illi min ikun f'din is-sitwazzjoni anke sakemm ibih nofs id-dar tgħinu finanzjarjament jew tgħinha biex ikollu id-dar tagħha. Ħanifqu li rġiel li jiġu msawta għaliex jistħu għajt jirrapportaw. Konu ma'kom minn ftit ieħor. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabang biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista' tagħmlilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmlilna dislike.